li tesprimi t-talba x-xewqa tal-kleru u l-fidili insar, il-Kongregazzjoni tal-Kull Divin u d-disciplina tas-sagramenti, bis-saħħa tal-fakultajiet pekuljari, motjalina mill-Papa Franġisku, bil-pjaċir ta' titlu u d-dinjità ta' Bażilika Minuri, bid-drittijiet u l-konċessjonijiet liturġiċi li jmorru magħhom lill-Knisja Parrokjali fil-Belt imsejħa Pawla, id-dedikata ġil-Sidna Ġesu Kristu Sultan tal-Kolin kollu, ħarsisiet tad-digriet dwar it-titlu tal-Bażiliċi Minuri Domus Ecclesiae maħruġ nhar it-9 ta' Novembru 1989. Kull ma kontrarju għal dan id-digriet ma jwaqqa' xejn minn dak li ngħid fih. Moti mill-Kongregazzjoni tal-Kull Divin u d-disciplina tas-sagramenti il-5 jum tax-xahar ta' April 2020 ħadd il-pan tal-Passjoni tal-Mulej, il-Kardinal Robert Sara Prefett, Arthur Roche Segretarju Arċisqof. Ikun imbierek.